Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-avukati u l-kandidati tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniel Attard u Marija Saravella Gafa nedow azzjoni legali kontra il-Partit Nazzjonalista wara li dan baqa' jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u ma ppubblikax il-kontijiet finanzjarji tiegħu, inkluż id-donazzjonijiet. Dan ġie żvelat mill-Gazzetta It-Torċa li rrappurtat kif fi protest ġudizzjarju Attard u Vella Gafa argumentaw li t-teżorir ta' partit politiku għandu iħejjef fost oħrajn rapport li fih juri l-ammonti li jkunu daħlulu f'donazzjonijiet anke kif stabbilit fil-liġi. Iżda l-Partit Nazzjonalista ma ppreżenta l-ebda rapport għas snin 2021 u 2022 u għalhekk għandu jiġi ordnat iħallas sa 20,000 euro f'multa għal kull nuqqas li f'dan il-każ kapaċi jilħqu l-40,000 euro. Dan minn barra li l-partit fl-oppożizzjoni naqas ukoll milli sottometti lill-Kummissjoni Elettorali il-kontijiet verifikati għall-istess snin. Nuqqas li għalih skont il-liġi kellha tiġi imposta multa ta' 10,000 euro kull sena. Iż-żewġ kandidati Laburisti talbu lill-Kummissjoni Elettorali biex tipproċedi skont il-liġi tieħu azzjoni minnu fih u tordna li l-Partit Nazzjonalista jippreżenta il-kontijiet tiegħu u timponi il-multi imposti mill-liġi li jistgħu jilħqu is-60,000 euro. Fil-protest ġudizzjarju jingħad li dan hu eżempju ieħor ċar fil-Partit Nazzjonalista li jemmen u jaħseb li hu il-fuq mill-liġi b'ipokrezija jikkritika u jmaqdar biss fejn jaqbel lilu dwar is-saltna dritt u l-governanza u ma jarax jew laqqas biss jirrikonoxxi n-nuqqasijiet tiegħu stess. Kieku kien il-Partit Laburista f'din is-sitwazzjoni, konna nisimgħu is-soltu orakli tas-sewwa jipprotestaw kontra l-Partit Laburista. Bl-azzjoni tagħna aħna qed ngħidu li ħatmu l-fuq mill-liġi, il-Partit Nazzjonalista jekk kiser il-liġi, jekk naqas milli jippreżenta l-kontijiet tiegħu għandu jaffaċċja l-konsegwenzi ta' dawn in-nuqqasijiet u qed ninsistu biex nassiguraw il-ġustizzja mhux biss issir imma tidher li qed issir din id-darba mal-Partit Nazzjonalista. Daħħana dan il-protest għaliex inħossu li l-Partit Nazzjonalista naqas milli jagħmel dan għas-sena 2021 u għas-sena 2022 u allura din nitolbu l-Kummissarju Elettorali sabiex jieħu passi kontra l-Partit Nazzjonalista għaliex dan naqas biex jagħmilhom. Il-liġi tottempera wkoll u tgħid li għandhom jingħataw multi u l-multi huma multi sostanzjevoli. U allura qegħdin nitolbu l-Kummissarju Elettorali sabiex jieħu kull pass li hemm meħtieġ skont il-liġi kontra l-Partit Nazzjonalista. Intqal li dan u frott l-arroganza ta' dawk li qed imexxu lil dan il-partit li aktar kemm jgħaddi żmien aktar tonqoslu il-kredibilità ta' min jinnota wkoll kif għaqdiet tal-establishment li jriduha tal-paladini tad-demokrazija ma raw xejn ħażin f'din l-illegalità li ilha tkarkar is-snin.